Bis-sosten finanzjarju ta' 38 miljun euro mill-Gvern sar ir-restawr tal-proġett fis-Sawra National Empowerment Hub. Dan ġie inawgurat mill-Prim Ministru Robert Abela it-tlieta filgħaxija li ddeskriva l-għajnuna statali bħala pass importanti biex dan il-proġett li se jrawwem il-kreattività ta' bosta tfal u żgħażagħ jimmaterjalizza u jibda jaħdem. Dr. Abela spjega li dan u ftehim li l-Gvern qed iwettaq bl-appoġġ ta' Komunità Malta biex din il-binja storika tiġi irrestawrata u l-proġett jibda jopera b'mod sħiħ. Dan filwaqt li jixed apprezzament lejn il-ħidma tal-Malta Trust Foundation immexxija mill-President Emeritu Mary-Louise Colejro Preca. Il-Prim Ministru qal li permezz ta' dar Sawra pajjiżna jkollu ċentru modern li kapaċi jilqa' mal-1000 persuna f'daqqa fejn jirċievu servizzi u mhux biss jieħdu xi ħaġa mis-soċjetà imma sansitra jagħtu lura bil-kreattività u ħiliet li se jiżviluppaw. Bekk ukoll se nagħtaw ukoll l-indipendenza u d-dinjità li jxirqilhom. Dwar is-settur tad-diżabilità l-Prim Ministru qal li l-Gvern qed joffri għajnuna l-ġenituri ta' tfal b'żabilità għal terapiji. Din bdiet bħala tax credit iżda inbidlet fotja diretta u issa telet għal 1000 euro fis-sena biex tkompli tajn lil dawn il-familji. Min-naħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri qal li joħroġ ħafna ġid permezz ta' ħidma bejn il-Gvern u s-soċjetà ċivili. Il-fundatriċi u ċ-chairperson tal-Malta Trust Foundation, il-President Emeritu Mary-Louise Colejro Preca, qalet li dan il-ftehim mhux biss dwar l-infrastruttura iżda dwar tama d-dinjità u futur aħjar għal mijiet ta' tfal u familji f'pajjiżna. Il-proġett tas-Sawra National Empowerment Hub se jitmexxa mill-Malta Trust Foundation li matul is-snin żviluppat f'esperjenza partikolari fil-qasam tal-appoġġ soċjali u edukattiv. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm ukoll l-Arċisqof Charles J. Xikuna.